Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Akrobazija. Il-laħwa kemm diffiċli din il-kelma. Ara x'kombinazzjoni, żewġ akrobati. L-akrobazija hija tip ta' sport li huwa meqjus ukoll bħala arti. Għax b'ġisimhom l-akrobati jirnexxilhom jħolqu forom u disinji differenti. Il-laħwa kemm huma bravi. Lil Zizi qed iċemplilha xi ħadd. Min jaf min? Lil Zizi qed iċemplula sħaba biex jistidnuha biex toħroġ tiltaqa' magħhom għal-logħba ballun u ftit eżerċizzju. Sew tagħmlu tilagħbu ftit bil-ballun la ħareġ temp sabiħ. Qabel jibdew jilagħbu, Zizi tgħidilhom li tajjeb li jagħmlu ftit eżerċizzju ħafif. Isa, kollha f'daqqa. 1, 2, 3. Proset ħej! Kika m'għandix aptit tilab bil-ballun u minflok se tagħmel ftit eżerċizzju differenti. Se toqgħod taqbes il-ħabel. Nistgħu nibdew nilagħbu. Zizi u sħaba ejjew jilagħbu bil-ballun u se jifqu jistrieħu ftit. Il-laħwa kemm ħarġilkom għaraq, ġrejtu mhux ħażin wara l-ballun? Baba qed qasmilhom ftit ilma għax importanti ħafna li waqt il-logħob u l-eżerċizzju nixorbu l-ilma spiss biex inżommu f'saħħitna. Issa Zizi u sħaba qed jiddeċiedu li jmorru mixja fil-kampanja. Mixja fil-kampanja tagħmlilna ħafna ġid għal saħħitna. Inkunu qed niċċaqalqu nżommu attivi u nkunu qed ingawdu id-natura wkoll. Ta' trampolin. Inti tieħu gost taqbes fuq it-trampolin? It-trampolin ikolla il-molol li jgħinuk taqbes aktar fil-għoli. U kontu tafu li jeżisti tip ta' sport li jinvolvi ħafna qbiż fuq it-trampolin? Interessanti, jux? Dan l-sport jissejjaħ ġinnastika. U fil-fatt, l-art fejn tiġi prattikata l-ġinnastika tkun radba u ħafna drabi bil-molol ukoll. Il-ġinnastika tinvolvi ħafna qbiż, kutrumbajsi u modi differenti ta' kif tibbilanċa fuq idejk u fuq saqajk. U kontu tafu li l-akrobazija għandha ħafna x'taqsam mal-ġinnastika. Fil-fatt, fit-tnejn li huma jrid ikollok bilanċ tajjeb ħafna. Dan ifisser li trid iżomm ruħek f'pożizzjoni waħda anka jekk tkun daqsxejn diffiċli. U trid ukoll tkun b'saħħtek. Għax ħafna drabi trid iżomm il-pis tiegħek fuq parti waħda jew tnejn ta' ġismek. Araw il din it-tifla qed iżomm il-pis kollu ta' ġisimha fuq iż-żewġ idejn. Kemm brava! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.